Kienet mill-istrumenti sempliċi li jista' jsir minn materjal riċiklat u għadha tip ta' strument, għandna l-ħabib tagħna Martin hawn li ħajurina kif isir dan l-istrument. Mela. Bażikament kien m'għandna bżonn tubi tal-kartun jew materjal ieħor, bżieża sizes differenti u tape. Il-bużżieqa naqtawla l-biċċa ta' fuq biex ikonna dil-parti biss. Naqbad il-bużżieqa u tistriċċja fuq it-tubu. Naqbdu t-tape. Intu għadara biex nissikkaw. Bażikament tista' ddoqqu kemm subajk jew ukoll bistikka. Barra tubi tal-kartun nistgħu nużaw pajpiet tal-plastik, tubi tal-kitchen rolls jew inkella sansitra pots li biex nurik eżempju. Naqdu l-bużżieqa. Trusi stajt fa jew xi ross ġewwa jew xi beads żgħar biex ikun hemm ħsejjes differenti. Dak kien wieħed mill-istrumenti li qed inħaġġukom iġibu magħkom ġewwa l-Belt Valletta. X'taħseb Martin? Ndoqq naf flimkien? Morru. Ħbieb. Nistedinkom biex iġibu dawn l-istrumenti magħmulin minn materjal riċiklat nhar is-Sibt 18 ta' Mejju ġewwa l-Belt Valletta. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Waste Surf Tree Center tal-li qed jgħinuna f'din l-attività.